Insellimlek mill-ktieb bil-stickers ara ġejja ix-xemx għalik wasalna fil-paġna tal-ittra fe. Qed naraw il-fe kbira u il-fe żgħira u taħta eżatti għandna l-isticker tal-fjura u sibt stampa ta' fenek, żewġ kelmiet li jibdew bil-fe. It-taqbila hija din. Il-fenek u l-fekruna tralallalala. Darba għamlu tellieqa tralallalala. It-tifsila ta' dan il-ktieb qiegħda apposta biex ikollkom biżżejjed kliem ħalli nibdew naqraw. Fil-fatt fih 360 kelma il-ktieb ara ġejja ix-xemx għalik. Imbagħad għandna nota li tgħidilna li trafe hija qamrija u tieħu l-artiklu il. Poġġi l-artiklu il quddiem dawn il-kliem. Il-kliem bl-artiklu huma il-faħam, il-fanal, il-fus, il-frix, il-felula, il-fellus, il-furketta, il-fonti, il-fira, il-festa, il-fardal, il-funtana. Is-sfennett qed naraw 3 ismijiet. Fiona isem ta' tifla jew mara, Falzon kunjom u Franza huwa isem ta' pajjiż. Issa jiena dawn il-kliem ikkopjajthom fuq il-laptop u ħataraw sistema faċli kif nistgħu nibdew naqraw. Dawn il-kliem għamilthom kollha forma ta' sillabi. Nibdew mill-kelma faħam u għandna il-feqa u il-feqa edha hawnhekk dik hija sillaba waħda u t-tieni sillaba hija ħam u tiġi faħam. Imbagħad it-tieni kelma li għandi hawnhekk għandi fa sekonda beda. Fa nal u tiġi fanal. Fanal. Għadhom flimkien u tiġi fanal. Hawnhekk għandi il-kelma fus li il-kelma fus għandha vokali waħda allura ħanajda f'nifs wieħed u ma tinqasamx. Imbagħad għandi il-kelma frix għandha il-vokali ie allura għandha hija kelma ta' sillaba waħda u mbagħad għandi din il-kelma li kif qed taraw qiegħda maqsuma fit-tlieta għandi il-fe le u le a fe lu la u tiġi felula. Ħanneħħula l-ispazji felula. Tarawha u kienet qiegħda hekk fe lu la. Dik hija kelma ta' 3 sillabi għax għandha 3 vokali. Imbagħad għandi il-kelma fel lus fel lus u dik tiġi fellus. Issa niġu għat-tielet vers għandna kelma bi 3 sillabi qed tarawha maqsuma fit-tlieta. Mela nibdew minn hawn fur ket ta. Hija l-kelma fur ket ta. Jekk inneħħula l-ispazju li għamilna minħabba is-sillabi tiġi l-kelma furketta. Taraw kemm faċli furketta, nerġa' naqsmuha.
Mela dik kienet furketta. Inkomplu fonti. Fonti. Il-kelma fonti. Li nsibu fil-Knisja u xek. Il-fonti. Batanna l-kelma li għandha ie, fe ie, fi, ra, fira, fira. Nistgħu naqduha wkoll. Għandha il-ie hija vokali waħda u l-a hija vokali oħra. Allura dejjem titqasam fi tnejn. Imbagħad għandna l-aħħar vers għandna il-kelma maqsuma fi tnejn mela għandha żewġ sillabi fess ta. Fess ta. U tiġi festa. Skuża. Festa. Fejn mara tisse. Il-kelma tqabel tal-aħħar far. Far. Dal. Far. Dal. Alright, il-kelma far dal. Jekk neħu s-Sillabi. Naqduha flimkien, qed taraw żewġ vokali li huma l-a. U l-aħħar kelma li għandi għalikom hija fun ta' na. Fun ta' na. Funtana għandha 3 vokali, għandha il-u, għandha il-a u għandha il-a oħra. Allura naqsmuha fi 3. Funtana. Dawk kienu il-kliem nax il-kelma li jibdew bl-ittra fe tal-lum u nittama li dina is-sistema qegħdin tippruvawha biex iktar taqraw malajr. Grazzi.